Minkejja li fl-aħħar jiem il-President tal-MUMN Paul Patch wissal il-ħaddiema barranin li l-Gvern Soċjalista qed iġib lejn Malta biex jimlew il-vojt fis-settur tas-saħħa bilkemm jafu jikkomunikaw mal-pazjenti, il-Ministru Chris Fearn jiddikjara li xorta waħda kuntent bihom. Għandna tobba, għandna spiżjara, għandna nies paramediċi, għandna nurses, Maltin u barranin. Meta kien mistieden fil-programm Net Live, Paul Patch kien iddikjara li l-ikbar sfida li qed tinħoloq bil-ħaddiema barranin fil-qasam tas-saħħa fil-maġġoranza tagħhom Indjani u Pakistani hija n-nuqqas ta' komunikazzjoni tagħhom mal-anzjani. Problemi ta' language li jkun hemm għax l-Ingliż tagħhom ħafna drabi mhuwiex il-first language tagħhom. Il-kultura tagħna totalment differenti, da tinsix pajjiżi tittaqsam id-dinja lihom. Kien ħafna minnhom iridu jikkomunikaw ma' anzjani wkoll. Jista' jkun ikollok problema anke min-naħa tagħhom li jikkomunikaw bl-Ingliż, jiġifieri għandek problema miż-żewġ naħat kważi. U jiġi bil-problemi familjari kif ikollna aħna wkoll. Iżda l-Gvern jinsab bidejh marbuta u m'għandux għażla oħra ħlief li jkompli jimporta l-ħaddiema barranin lejn Malta. Dan hekk kif il-President tal-MUMN Paul Patch iddikjara li fis-settur tas-saħħa bħalissa hemm nuqqas kbir ta' infermiera. Meta tara li x-xorti xtela issa bej 500 u 600 infermier u allarmanti. Matul l-intervista huwa spjega kif Mater Dei m'għandek l-ebda sala li għandha n-numru ta' infermiera meħtieġa. Huwa evidenti li b'mod speċjali fl-aħħar snin ħafna minn dawk li qed jiġu impjegati fis-settur tas-saħħa mhux ikunu Maltin iżda barranin. Fl-aħħar 5 snin l-ammont ta' infermieri żdied b'500 iżda l-Ministru ma qalilniex kemm minnhom huma barranin. Għallilna biss li sissa l-ammont tal-barranin fil-qasam tas-saħħa ilaħħaq ċifra ta' bejn it-8% u d-9% tal-ħaddiema kollha. Kemm huma barranin minn dawk il-500? Għandna barranin minn ħafna nazzjonalitajiet, nirringrazzjawhom ta' xogħol birri li jagħmlu u Numru Ministru. Numru għandna nista' ngħidlek illi bejn wieħed u ieħor għandna bejn 8 u 9% tal-istaff tagħna huma barranin. Hija xi ħaġa li aħna kuntenti li għandna ħaddiema barranin li qegħdin jiġu Malta biex jaħdmu ġo s-settur tagħna. Iżda ċifra li tagħna l-Ministru hija ferm bot mir-realtà. Waqt li l-Ministru qal li l-barranin kollha jammontaw għal bejn 8 u 9% fi kliem Paul Patch bejn 15 u 20% huma Pakistani jew Indjani biss. Aħseb wara jekk wieħed jikkalkula n-nazzjonalitajiet kollha. Illum għandek kważi 15 ta' 20% mill-workforce tagħna Pakistani u Indjani. Jiġifieri u xorta id-domanda għadha għolja. Net News jinsab informati li fis-swali fl-Isptar Monte Carmeli saħansitra twarbu f'professjonisti Maltin impjegati tal-kuntrattur biex minflokhom iddaħħal grupp ta' Pakistani u Indjani.